Il-Partit Nazzjonalista huwa kontra il-bini tal-pompi tal-petrol f'postijiet li hemm barra miż-żoni tal-iżvilupp u għalhekk li l-Oppożizzjoni se tniedi proċess ta' konsultazzjoni biex titfassal politika ċara fuq il-fuel station policy f'żoni OTZ. Dan il-proċess qed juri biċ-ċar kemm il-Partit Nazzjonalista irid jisma' lil kulħadd. Li se jkun qiegħed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fil-ġranet illi ġejjin se nkunu qegħdin niltaqgħu ma' dawn l-entitajiet biex nisimgħu dak li huma qegħdin jipproponu, se nkunu a step ahead of government għaliex il-gvern ilu rieqed fuq dil-biċċa xogħol xhur sħaħ issa biex meta din il-policy tiġi quddiem il-Parlament għal approvazzjoni u diskussjoni tagħha wkoll aħna nkunu lesti, aħna nkunu smajna l-poplu. Marta Sportelli kellima responsabbli mill-ippjanar u rappreżentant tal-Oppożizzjoni fl-Awtorità tal-Ippjanar fuq NetLive qalet li kien l-obbligu tagħha lejn il-ġid komuni li tivvota kontra dan l-iżvilupp. Dan waqt laqgħa tal-Awtorità tal-Ippjanar li saret il-ħamis li għadda u li fija kellha tittieħed deċiżjoni fuq żvilupp ta' pompa tal-petrol f'żona OTZ f'Ħalluqa. Il-vot intemm f'parità u d-deċiżjoni ġiet differita. U jiena bħala rappreżentanta tal-Oppożizzjoni matura fuq dal-bord ħassejt illi kelli nivvota kontra dak il-permess għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett irrid nagħmilha ċara li bħala rappreżentanta fuq dak il-bord l-obbligu tiegħi huwa illi niskrutinja l-applikazzjonijiet u nara illi qegħdin jimxu ma dak illi tirrikjedi l-policies. Ġifieri meta jien nivvota kontra nagħti wkoll l-ispjega tal-liema policy ma tkunx qiegħda tiġi salvagwardjata. Hija qalet li l-applikazzjoni tfisser li l-art ta' 100 metru kwadru fiż-żona tas Savoy fejn attwalment insab il-pompa tal-petrol kienet se tiżviluppa fart oħra fuq 3000 metru kwadru fart OTZ. Mela filli kellek petrol station daqs nitfa' ta' 100 metru kwadru ġewwa l-erja tas Savoy. Fid-daqqa il-ħin din l-applikazzjoni ttieħdet għal fuq żona tajba għall-agrikoltura, żona ġewwa l-OTZ 30 darba ikbar minn dik illi kien hemm qabel. Barra minn hekk b'din l-applikazzjoni kien qed jiġi kompromess 2000 metru kwadru oħra art agrikola. Hija qalet ukoll li hemm ir-riskju li jiġu kontaminati żewġ boreholes li hemm fil-fiċin b'impatt fuq il-water table. Minn maddoħra, ir-rappreżentant tal-Gvern Laburista ivvota favur dan l-iżvilupp f'art agrikola. Il-rappreżentant tal-Gvern fuq il-bord il-bieraħ għażel illi jivvota favur u mhux hekk biss illi f'ħin minnhom staqsa wkoll biex il-planning gain titnaqqas minn 75,000 għal 50,000. Intant il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Jason Azzoppardi ħabbar li talab lis-Segretarju tal-Kumitat Parlamentari tal-Ambjent biex il-kwistjoni tal-pompi tal-petrol tiġi diskussa b'urġenza fil-laqgħa li jmiss. Dan iddikjara li issa huwa evidenti li l-Gvern qed jipprova jirbaħ iżjed żmien sakemm kull applikazzjoni tiġi approvata. Portelli fuq dan qalet li kemm hi kif ukoll Azzoppardi fisem il-Partit Nazzjonalista qed jaqdu dmirhom biex dan l-iżvilupp ma jsirx. Huwa ta' tħassib iżda li l-Gvern mhux jikkunsidra jagħmel moratorium sakemm tiġi aġġornata din il-policy. Għaliex il-Ministru pereżempju ma jikkunsidrax ukoll illi jagħmel moratorium sakemm tiġi reveduta l-policy l-ġdida. Llum għandna gvern fejn qal mod, però bil-fatti qed jagħmel mod ieħor. Min-naħa l-oħra għandek oppożizzjoni illi qalet illi hija hemm mal-poplu u x'inġiet tassiw inno aġixxiet.